Xi attwal ta' ħidma u eluf ta' euro minn butom biex għal-jiem tal-karnival iferħu jagħtu gost u jpoġġu d-bissima fuq wiċċ eluf ta' persuni. Stefano De Battista, dilettant tal-karnival, spjega kif il-kumpanija tiegħu Beqqu & Stefano Carnival Company għadhom jisbħu il-karru tal-karnival bil-mod tradizzjonali, bil-pinsel. De Battista spjega kif il-karnival ta' Malta minn dejjem kellu din it-tradizzjoni tal-pinsel u għalhekk għażlu li jżommuha. Lili personalment il-pinsel li tieni ċertu sodisfazzjon għax-xorta nista' nilħaq ir-riżultati li rrid jinbih. De Battista għal kif kien hemm min ipprova jħajjarhom jagħmlu użu minn tekniċi oħra bħall-airbrush, iżda għażlu li jkunu fost il-ftit li jżommu din it-tradizzjoni. Għal din is-sena, De Battista spjega kif għażlu tema ferm differenti waħda li qatt ma saret fil-karnival, dik ta' Oliver Twist. Il-tema ta' Oliver Twist domna naħsbu ħafna fuqha, kanna persuna ħabib tagħna li ġib din l-idea. Ridna nagħmlu xi differenti, huwa suġġett li qatt ma ħareġ fil-karnival s'issa. Bid-bissima fuq fommu, De Battista u xhieda tal-imħabba ġenwina li għandu għall-karnival fejn sqar kif ta' kuljum jaħseb fih. Il-karnival għalija jfisser ħafna għaliex aħna nkunu hemm familja fil-weekends il-ħbib tagħna ma jħorġux, jiġu jtuna daqqatit. Għalhekk il-karnival inħobbuh ħafna għaliex inti mhux qed tmur ix-xogħol, inti qed tmur qed tiltaqa' f'komunità ta' nies li jħobbu l-istess suġġett. Spjega kif fil-karnival jista' jkun kreattiv għalhekk awtomatikament jibda jaħseb minn ferm qabel x'jista' jagħmel u x'jista' joħloq. Bil-karru jibda jinħadem minn Mejju u bl-aħħar irtokki jibqgħu għaddejjin sal-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.